Għatmin darba konsekuttiva d-Dar tal-Providenza se tospita l-maratona tal-volleyball bilan li jinġabru biżżejjed fondi sabiex jiġu varati aktar proġetti għall-għajnuna tar-residenti. Dan wara li din is-sena d-Dar tal-Providenza permezz ta' fondi miġbura matul edizzjoni tal-maratona preċedenti rnexxila tiftaħ residenza oħra din id-darba fiż-Żurrieq. Tkellimna ma' Father Martin Mikallef dwar l-importanza ta' maratoni bħal dawn. Id-dar għandha bżonn mal-4 miljun euro biex tmexxi l-operat tagħha u din is-sena se nkunu qed niġbru wkoll mod partikolari biex niftħu dar oħra fil-komunità din id-darba fil-Balluta. Il-ħidma tagħna hija imdawra biex ngħidu hekk fuq il-bżonnijiet partikolari tar-residenzi, is-servizz tagħna huwa servizz individwalizzat tal-aħħar u għalhekk il-ħidma tagħna jantiża biex inwieġbu għal bżonnijiet u l-aspettattivi u l-aspirazzjonijiet tal-persuni li jgħixu hawnhekk. Din il-maratona tittella f'kollaborazzjoni mal-Marigold Foundation, l-sponsor ewlieni ta' din l-edizzjoni tal-maratona. Is-Sinjura Michelle Muscat li kienet preżenti għal din it-tnedija kellha żjara mal-post fosthom biex tara l-pixxija terapewtika l-ġdida kif ukoll is-sala ġdida li hija ffinanzjata mill-istess fondazzjoni. Permezz ta' Marigold mhux biss intuhom dan il-qasba biex ikunu jkompli jistadu, imma nkunu nistgħu wkoll ngħinuhom matul is-sena biex iżommu anke ir-ritmu tagħhom għaddej. Pereżempju llum kif rajtu refurbixxaw issa il-ħoll ukoll dik hija xi ħaġa li ġiet permezz ta' Marigold Foundation u aħna għalhekk bħala Marigold qegħdin hemm biex ngħinu sew lil NGOs bħal Dar il-Providenza li hija kbira u li tiġbor ħafna u ħafna riżorsi u li tant għandha bżonn riżorsi. Imma wkoll li dawk iż-żgħar biex ukoll jistgħu jsemmew leħenhom. Lan tal-maratona huwa li jiżdied il-volontarjat u l-parteċipazzjoni fl-isports. Il-maratona ser iddum għaddejja għal 53 siegħa bla waqfien b'aktar minn 300 volontier u 40 plejer jagħtu simhom. Il-maratona ser tkun fuq medda 3 ijiem, ġifieri bejn l-ewwel u t-3 ta' Lulju.